Fisem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Tesi, Marija u Leli Mizzi. Dalodu magħna wkoll għandna l-koppja Attart Montalto li ġiet f'dan is-santwarju biex tirringrazzja l-Omna Marija għal 41 sena ta' ħajja miż-żewġa. Ieħutej fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina mulej, il-għajnuna bit-talb tal-martri San Bonifazju li jgħallem il-fidi tiegħek u taxxida għalija bit-tixrid ta' demmu. Għamel li aħna wkoll inżommu sħiħ fl-istess fidi u b'qalbna qawwija nistqarruha bil-għemejl. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien billi l-Uffiċjal ried jaf sewwa biex il-Lud kienu qegħdin jakkużaw lil Pawlu, l-għada ħallu mill-irbit u ordna li jittaqgħu l-qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollu. Imbagħad bagħat iġib lil Pawlu u resqu qudiemu. Issa Pawlu kien jaf li xi wħud kienu min-naħa tas-Saduċej u oħrajn min-naħa tal-Fariżej. Għalhekk għajjat fis-Sinedriju: Ħuti, jien Fariżew u bien il-Fariżej u għalhekk li qiegħed isir ħaq minni minħabba it-tama fil-qawmien minn bejn l-imwiet. Kif għalhekk għamet tilwima bejn il-Fariżej u s-Saduċej u l-ġemgħa inqasmet għax is-Saduċej jgħidu li la hemm qawmien minn bejn l-imwiet, la anġli u lanqas spirti, waqt li l-Fariżej jistqarru dan kollu. Imbagħad qam storbju kbir. Xi kittieba tan-naħa tal-Fariżej qamu u bdew joħduha bil-qawwa kollha mal-oħrajn jgħidu: Aħna ma nsibu xejn ħażin f'dan il-bniedem, min jaf kellmux xi spirtu jew anġlu. It-tilwim aktar kiber u għalhekk il-Uffiċjal billi beża li se jtertqu lil Pawlu ordna lis sultati jinżlu jaħtfuh minn nofshom u jeħduh il-fortizza. Fil-lejl ta' wara il-mulej derlu u qallu: Għamel il-qal, kif tajt xhieda għalija f'Ġerusalemm hekk ukoll jeħtieġ li tagħti xhieda f'Ruma. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħaresni o Alla għax fik jien nistkenn. Jienet lill-mulej int Sidi, mulej, inti is-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti iż-żomm f'idejk xortija. Alleluja, alleluja, alleluja. Imbierek lill-mulej li tani l-fema, imqarb bil-lejl qalbi tal-limni, nżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih flaminti qatt ma nitħarrek. Alleluja, alleluja, alleluja. Hekk tifraħ qalbi u titerna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Alleluja, alleluja, alleluja. Int tallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem fl-emintek.
Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. ħajkunu l-koll ħaġa waħda kif inti fija missier u jiena fik biex hekk id-dinja temmen li inti batni. Alleluia. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu refajnejh lejn is-sema talab u qal: Minniex nitlob għal dan biss, imma wkoll għal dawk li qed jemmnu fija bis-saħħa tal-kelma tagħhom. Nitolbok li jkunu l-koll ħaġa waħda. Kif inti fija missier u jiena fik, ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina biex hekk id-dinja temmen li inti batni. Il-glorja li inti tajt lili jiena tajta lilhom biex ikunu ħaġa waħda bħalma aħna ħaġa waħda. Jiena fihom u inti fija biex isiru ħaġa waħda għal kollox, ħalli d-dinja taraf li inti batni u li ħabbejt lilhom kif ħabbejt lili. Missier, irrid li dawk li tajtni ikunu huma wkoll miegħi fejn inkun jien biex jaraw il-glorja tiegħi, il-glorja li tajtni inti għaliex int ħabbejtni sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Missier ġust, tassew li d-dinja ma rfitekx, imma jien għaraftek u dawn għarfu li inti batni u jien għarrafthom ismek u għad narrafulhom iżjed biex l-imħabba li bija ħabbejtni tkun fihom u jiena fihom. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija sabiħa żjed din it-talba tal-mulej Ġesu li jagħmel lilna għalina. Mhux biss jitlob biex aħna nkunu tassew maqudin miegħu, ħaġa miegħu, imma biex jien irrid inkun maqud miegħu jeħtieġ li aħna rridu nkunu maqudin ma' xulxin. U x'inhu dak li ħafna drabi jifridna minn xulxin u jkissirna? Il-falsità, il-ħabi tal-kliem. Ġesu jurina kif hu lid-dixxiepli ma ħbielhom xejn dak kollu li qallu l-missier għaddih lilhom. U b'hekk kibret din il-għaqda tal-familja ta' Kristu. Ejjew nitolbu l-mulej Ġesu biex lilna wkoll fil-ħajja tagħna ma' xulxin inkunu nies veri, nies li iva, le, nies li nagħmlu għażla fundamentali ta' ħajjitna li nkunu ta' Kristu. U din it-talba li qal Ġesu biex aħna nkunu l-kol ħaġa waħda, jekk nirriflettu ftit ngħiduha ta' kuljum f'kull quddiesa. U s-saċerdot l-ewwel xi jagħmel? Jiftaħ idejh fuq il-kalċi, il-ħobs u l-inbit u jitlob il-qawwa tal-Ispiritu Santu biex dak il-ħobs u dak l-inbit jinbidlu fil-ġisem veru ta' Kristu. Imma mbagħad jagħmel l-istess ġest jerġa' bidejh miftuħa din id-darba mhux fuq il-ħobs u l-inbit imma fuqna kollha kemm aħna hawn preżenti u jitlob l-Ispiritu Santu biex aħna li sejrin nitqarbnu inkunu tassew ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Araw eżies kemm hija importanti il-għaqda is-sliem li kif aħna maqudin
ħaġa waħda ma' Kristu jeħtieġ li nkunu maqudin ma' xulxin fil-verità. Kif qalilna hu stess, il-verità teħliskom. Jew nitolbu lill-Alla l-Missierna biex jibatilna l-Ispirtu ta' Kristu l-xost ħalli jimlina bil-kuraġġ u bil-qawwa. Ngħidu flimkien, atina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħek. Atina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħek. Għall-għaqda fl-imħabba fost dak kollha li jemmnu fi Kristu nitolbu. Atina l-qawwa għal paċi u l-ftijajn fil-qasam politiku, soċjali u ekonomiku. Atina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħek. Għal ħarsien tal-qdusija tas-sagrament taż-żwieġ u tal-għożża tal-uliet nitolbu. Għas-sinċerità fi qlubna ħalli l-Ewkaristija tkun sinjal ċar tal-isforz tagħna biex nadru u nifhmu lil xulxejn nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla għajn ta' kull għaqda, ħadd ma jista' jgħix fl-imħabba tal-aħwa jekk qabel ma jkunx maqut miegħek. Atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek li hu rabta tal-għaqda vera biex ibbiddilna f'umanità ġdida, ħielsa u maquda f'imħabbtek. Bi Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li sejr innofru lil kobor tiegħek fit-tifkira tal-Martri San Bonifazju biex naqilgħu il-maħfra tad-dnubieta u narfu dejjem inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax San Bonifazju ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu huwa jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu il-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewijiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewijiet.
قديس tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrit għalikom u għall-bledmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun 14, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek, tiġi salt natek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub b'imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja
ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Nitolbu. Issa li tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema, fiċ-ċokontana nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Bonifazju nuru s-sinjali tal-imħabba u tal-mewt ta' ibnek
u nitennew għal dejjem bisliem bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.